Il-Park Nazzjonali ta' Qali inbidel vjaġġ ta' mużika u divertiment, kif il-ħamis fil-għaxija nata bidu għat 13 edizzjoni tal-Earth Garden. Festival li għandu 5 żoni prinċipali bi stili differenti ta' mużika, fejn 20 ta' artisti, lokali u internazzjonali, se jingħataw pjattaforma biex jesebixxu l-wirja tagħhom. L-organizzatur Ruben Spiteri spjega li taħlita ta' mużika live, DJs, żoni ta' rilassament u attivitajiet għat-tfal jagħmlu l-esperjenza ta' kull min jattendi waħda unika. Earth Garden mostly huwa l-esperjenza tal-areas kollha flimkien, għax naħseb hekk taqbad area waħda partikolari, it makes it any other event. Meta mbagħad imma tara dawn l-areas kollha u n-nies jimxu minn naħa l-oħra, jekk qiegħed ferja minnhom u l-music forsi tisma' xi ħaġa oħra dejjem għandek choices differenti. It makes it a festival, a real proper festival feel. L-organizzatur Howard Keith Bono ħadna lura 13-il sena, meta l-Earth Garden kien festival ta' 2000 ruħ u llum jattira lejh madwar 30,000 persuna. Qal li huwa avveniment tal-familja kollha u jattendu kemm Maltin u barranin, tant li fl-aħħar snin ġie rikonoxxut internazzjonalment bħala wieħed mill-aqwa festivals fl-Ewropa. Għandu timbru uniku u beda b'awareness għall-ambjent li l-ġenerazzjoni tagħna tal-30-40 il fuq forsi ma twelidniex biha, tqis millenniums tal-lum il-ġurnata, però ħasejna l-bżonn li nippruvaw ngħaddu dak il-messaġġ u konna ta' eżempju wkoll għal festivals oħrajn, konna ta' eżempju wkoll għal festivals oħrajn barra minn Malta. L-Earth Garden jintemm il-ħadd fil-għaxija u l-biljetti għadħul jistgħu jinxtraw minn id-dejn intratura f'ta' Qali stess. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.